aħna tal-Malta Catholic Youth Network dejjem appoġġjajna inizjattivi li ħarsu r-rispett id-dinjità tal-ħajja umana mill-konċepiment sal-mewt naturali tagħha. Illum niltaqgħu ma' Xandru Kassar li għal dal-aħħar ġimgħat jipprotesta quddiem il-Parlament. Xandru, tgħidilna daqsxejn għalfejn kont qed tipprotesta tal-ġimgħat? Iva, preżentament fuq il-baħar il-fuq minn 4 metru fuq 4 dajjes Maltin misbu minn hemmhekk biex għax mhux ħadd jiddaħħlu il-port ta' Malta. Dawn in-nies qed jinżammu hemmhekk mingħajr aċċess għal avukati kif inhu tippermettilhom il-liġi, m'għandhomx aċċess għall-interpreti u l-Aġenzija AWAS li taħdem man-nies li qed ifittxu l-ażil għadha ma nagħtax aċċess biex tevalwa jekk dawn in-nies ħaqhom xi dritt għall-ażil f'pajjiżna. U dawn grupp minnhom ilhom hemm għal 5 ġimgħat. Uħud inqas imma l-iktar ilhom 5 ġimgħat. Kemm hemm preżentament allura fuq id-dajes? Hemm preċiżament illum 425 ruħ, hemm grupp li ilu hemmhekk għal 5 ġimgħat, hemm grupp li ilu hemmhekk għal bejn wieħed ieħor 3 ġimgħat u hemm ftit oħra li ilhom hemm għal xi madwar 10 ijiem. Allura għalfejn huwa importanti li jidħlu fil-port tagħna sigur at this stage. Il-priorità tal-mument huwa li d-drittijiet tal-individwi u id-dinjità tal-ħajja tiġi mħarsa f'kwalunkwe ċirkostanza. Kif inhum iċ-ċirkostanzi preżenti ma jippermettux li ssir da fuq id-dajjes, allura li qed nitolbu aħna huwa li l-ewwel u qabel kollox dawn in-nies jitħallew jiddaħħlu il-port sikur biex il-proċess normali jista' jsir b'aċċess kollha kif tirrikjedi l-liġi skont id-drittijiet li l-konvenzjonijiet issejjaħ għalihom. Ġifieri biex nagħmluha ċara ma' kull min qed jismana, inti m'intix qed tipprotesta li l-portijiet tagħna jinfettħu għal kull min jixtieq jiġi hawn jingħata l-ażil bla dwar. Inti qed tgħid xiex eżatt. Mela, li qed nipprotestaw fuq preċiżament huwa biex in-nies fuq il-Crupton Morgan Cruises bħalissa jiddaħħlu fil-port sikur, kwalunkwe port sikur, u l-proċess isir kif normali. Mhux qed insejħu biex kulħadd jingħata dritt tal-ażil. Qed insejħu biex il-proċess normali kif titlob il-liġi issir wara li dawn in-nies jiddaħħlu f'post sigur u ma jibqgħux fuq id-dajjes. Mhux qed nitolbu li l-portijiet jinfetħu għal kulħadd, mhux qed nitolbu biex kulħadd jingħata dritt jidħol fix-xtut tagħna, iżda qed nitolbu li l-proċedura ssir normalment la darba dawn in-nies jitħallew jinżlu f'art sikur. Sewa. Allura aħna bħala żgħażagħ Xandru, kif nistgħu ngħinu f'din is-sitwazzjoni? Naħseb ħaġa importanti ħafna huwa li aħna bħala żgħażagħ insegwu dak li qed isir. Insegwu l-iżviluppi li jkun hemmhekk f'aħbarijiet dwar dak li qed jiġri l dawn in-nies u ċ-ċirkostanza x'inhi. Il-fuq minn hekk inħeġġeġ in-nies li jħossu li jaqblu ma' dak li qed insejħu għalih aħna biex jagħmlu kuntatt miegħi Xandru Kassar fuq Facebook Messenger pereżempju u aħna nipprovdulhom dettalji dwar protesti li ħankomplu nagħmlu fil-ġimgħa d-dieħla u ġranet li ġejjin skont ovvjament iċ-ċirkostanzi xi tkun. Inħeġġu l kulħadd jiddiskuti dawn temi ma' ħbib tagħhom mal-familjari u biex huma stess jibdew jifhmu u jkollhom ċertu informazzjoni fuq iċ-ċirkostanza xi. Grazzi Xandru. Nitolbu liż-żgħażagħ kollha qed jisimgħuna biex jikkunsidraw dawn li għadhom kif semgħu. Ma nħallux biss din dawn il-persuni li jinsabu fuq il-baħar għal tant ġimgħat jibqgħu hemm imma nsemmaw leħinna u ngħaddu l-messaġġ tagħna wkoll. Però nixtieq li aħna bħala Malta Catholic Youth Network insibu l-ħin u nitolbu għal dawn l-immigranti li jinsabu fuq il-baħar, nitolbu wkoll għal l-immigranti li mietu huma jaqsmu, nitolbu wkoll għall Prim Ministru u l-Ministri kollha li qegħdin f'sitwazzjoni diffiċli biex jaraw x'ħajamlu dawn il-persuni fuq il-baħar u nitolbu wkoll għal leaders globali biex jieħdu azzjoni li mistħaqqa u li tagħti dinjità u drittijiet li ħaqhom il-persuni kollha. Grazzi Xandru ta' dal-ħin flimkien u nitolbukom komplu diskutu, komplu semmaw leħinkom u nkomplu nitolbu biex dawn il-persuni nagħtaw dinjità li jistħoqilha. Grazzi.